Corazon b'album ta' kanzonetti oriġinali Maltin. Il-mod kif kien jaf jaqsam il-ħsieb bejn tnejn. Kif jista' jkun inkunu bieħbu daqshekk, iċċempilli tistaqsini kif inti u daqshekk u fejn L-ewwel album għall-kantawtriċi Maltija Corazon Hawn Jien fih 11 kanzunetta oriġinali bil-Malti u ġodda oħrajn magħrufa. Corazon tesperimenta bl-istil mużikali kif ukoll bit-tematika. Il-kanzunetti ta' Corazon fil-biċċa l-kbira jitkellmu dwar episodji mill-ħajja b'aċċenn għad-difetti tas-soċjetà, jitkellmu wkoll dwar l-imħabba. Fil-karriera Corazon rebħet il-Festival l-Anni tal-Poplu 3 darbiet. Hawn Jien għandu mużika u lirika ta' Corazon stess b'arranġamenti mużikali ta' Dominic Gallia. U lejha l-flus tinkwita xejn Natijom lok x'naddi għalija nhar it-tnejn. Għal dan lejl biss inta filek ix-xewqat. Għal dan lejl biss ħobni int minn nar qalbejn. Fl-intrata ssib gradenza kbira msakra bil-katnazz u fuqha gwarniċ maħdum bid-deb u l-iskultura u l-mara ta' ġo fih tistħajjilha jerġa' mill-pittura. Ħadd titlob fil-knisja rkub tejja li jibsa l-isbaħ il-biż biex titma' lejra tan-nies għaliex Marila kellha tfal lanqas idejja ta' kif taħsel platt la bżonn li taħdem qatt. Qed nara l-ibħra u l-bidina x'dik it-tifla. Dema għax din l-ħajja taħħa mhux qed tinstema'.